budget li se jgawdu minnu in-negozji u l-ħaddiema taċ-ċivil. Hekk saħaq il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela waqt li kienet jindirizza attività politika fit-Teatru Orfeum fil-Gżira u semma kif minn meta jingħata ċ-ċans li jmexxi dan il-pajjiż. Bħala Prim Ministru ġew ffirmati aktar minn 120 ftehim kollettiv li jtejbu l-kwalità fuq il-post tax-xogħol u l-pagi ta' madwar 42,000 ħaddiem taċ-ċivil. Min mindu tajtuni l-ewwel mandat tiegħi 3 snin u nofs ilu, iffirmajna aħna aktar minn 120 ftehim kollettiv li bihom tejjibna l-kundizzjonijiet tax-xogħol, il-pagi u s-salarji tafu ta' kemm ħaddiema 42,000 ħaddiem bejn 33,000 taċ-ċivil u l-bqija li jiffurmaw l-entitajiet tal-gvern. Il-Prim Ministru tenna li l-Partit Nazzjonalista bil-kap tiegħu Alex Borg ilu jwiet affarijiet li se jagħmel fosthom il-pubblikazzjoni tal-pre-budget document. U wasa kif il-kellim ewlieni Nazzjonalista l-Finanzi Adrian Delija għalli ma sarx il-pre-budget document minħabba xi leaks, ħaġa li ma turi xejn li fil-firda fih dan il-Partit Nazzjonalista. Dwar il-Viżjoni Malta 2050 semma li minn 400 organizzazzjoni li ħadu sehem fil-konsultazzjoni dwarha l-uniku li ma baċċejn kien il-Partit Nazzjonalista u minkejja li anke kien hemm estensjoni minħabba l-bigla fil-kap tagħhom, il-poplu baqa' bla risposta u b'paġna vojta. Tal-Malta Vision 2050 kellna aktar minn 400 organizzazzjoni li pparteċipaw għaliex fehmu kemm huwa importanti dan id-dokument, għamlu s-sottomissjonijiet tagħhom biex inkomplu nsaħħu it-tama ta' futur aqwa dan il-pajjiż. Organizzazzjoni waħda kbira biss ma bagħtet xejn bħala sottomissjoni sa meta għalaq dal-perjodu ta' konsultazzjoni. Min taħsbu li kienet? Il-Partit Nazzjonalista iva. Dak li suppost huwa gvern alternattiv u li jrid li l-poplu jafdaħ. Ma batux qasim qar paġna waħda biex jgħidu x'Malta jridu jaraw tiżviluppa fl-10 snin li ġejjin u fil-25 sena li ġejjin. Sa dan it-tant il-Prim Ministru semma wkoll kif nhar it-tlieta se jkompli jiġi diskuss il-budget 2026 fil-Parlament sabiex dan il-pajjiż ikompli jimxi l qudiem baqda u inċentivi dejjem favur il-poplu. Ħbib tiegħi nhar it-tlieta se nkompli nitħaddet magħkom aktar fuq kif se nkomplu mmexxu lil dan il-pajjiż li tant għandna l-qalbna. Kif se nkomplu nimbuttaw il qudiem riformi, aktar riformi ma dak li għamilna favur pajjiżna. Għax aħna maqudin fl-aqwa forza tal-progress.